Kull bniedem ħaqqu jingħata ċans ieħor fis-soċjetà u għandna napprezzaw li għaqdiet bħal Caritas jagħmlu minn kollox sabiex dan ikun possibbli għall priġunieri. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' filgħodu żar il-Prisoners Inmates Program li jsir f'residenza f'Baħar iċ-Ċaq. F'din ir-residenza l-priġunieri li jbagħtu mill-vizzju ta' droga jingħataw l-opportunità li jiskontaw il-kumplament tas-sentenza tagħhom hemmhekk b'ċertu libertà filwaqt li jieħdu l-kura meħtieġa sabiex jelbu l-vizzju ta' droga. Bernard Grech li kien akkumpanjat mid-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo saħaq li għandna napprezzaw li għaqdiet bħal Caritas joffru din l-għajnuna sabiex persuna li tiskonta sentenza l-ħabs tmur lura fis-soċjetà bħal persuna riformata. Is-soċjetà permezz f'dan il-każ tal-Caritas u l-ħidma lura anke volontarja ta' diversi nies fost oħrajn tkun qed tagħti lura id-dinjità illi għandu dritt għaliha kull bniedem. U nifhem illi kulħadd jista' jiżbalja li allura tispiċċa anke sservi xi sentenza l-ħabs, però kemm huwa importanti nifhmu illi wara kull reat hemm persuna, hemm vittma jew vittmi, però hemm ukoll persuna li żbaljat u li rridu ngħinuha kemm għaliha kif ukoll għal ġid tas-soċjetà illi tirritorna lura fis-soċjetà aħjar milli daħlet il-ħabs. Barra minn hekk Bernard Grech qal li persuna li tifhem il-konsegwenzi ta' għamila tkun persuna aħjar kemm għaliha nnifisha kif ukoll għall-qraba u għas-soċjetà. Inħossni grat ħafna illi hawn għaqdiet bħal Caritas illi jifhmu kemm huwa importanti li l-bniedem jingħata u jieħu lura d-dinjità tiegħu għaliex bniedem li għandu d-dinjità tiegħu bniedem li fehem anke x'inhuma l-konsegwenzi ta' għamilu, bniedem li jifhem ukoll kemm jista' ikun aħjar u allura huwa bniedem aħjar għalih innifsu għall-familja tiegħu ma wkoll għall-soċjetà aħjar. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjega aktar fid-dettall x'isir f'dan il-programm li kien beda fis-snin 90. Dan huwa magħruf bħala Prison Inmates Program, huwa programm propju għal nies li għandhom problema ta' dipendenza fuq id-droga u li jkunu ovvjament ħadu xi forma ta' sentenza, jiġu magħna lejn l-aħħar 10 xhur ta' sentenza tagħhom jew inkella jekk jkunu jirritornaw ikollhom ukoll pjan ta' kif ħadd komplu l-irkupru tagħhom. Naħseb fil-kuntest tal-ġustizzja soċjali, naħseb il-soċjetà hawnhekk qed tagħmel ġustizzja ma' dawn il-persuni. Hawnhekk qed nitkellmu fuq persuni huma vittmi ta' dipendenza fuq id-droga, però nies li madwarhom għamlu vittmi wkoll. Anthony Gatt qal li dawn in-nies jgħixu flimkien qishom familja filwaqt li jingħataw il-kura meħtieġa. Hekk kif meta dawn il-persuni jkunu skontaw din is-sentenza jkunu jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom lis-soċjetà. Din iż-żjara saret bħala parti mill-impenn li qed iwettaq il-Partit Nazzjonalista fejn matul din il-ġimgħa qed jiffoka aktar mis-soltu fuq il-qagħda tal-ġustizzja soċjali fis-soċjetà tal-lum bit-tama li tittieħed azzjoni konkreta u biex bħala pajjiż inkomplu naħdmu għal ġid komuni filwaqt li nkomplu nippromovu l-ġustizzja soċjali. Bil-qofol jintlaħaq f'konferenza li se ssir fil-Kamra tar-Rappreżentanti il-ħamis li ġej fid-9 ta' filgħodu.